L-iskandlu tal-korruzzjoni tal-Panama f'Kastilja stess, Joseph Muscat kien ipprova jgħattih billi jgħid li se jagħmel xi audit, verifika tal-kontijiet sigreti u tal-kumpaniji sigreti ta' idejh it-tnejn, il-leminija u x-xellugija. Kienet ir-reazzjoni ta' Prim Ministru li quddiem il-korruzzjoni li qed jereq fiha jigdeb biex jgħatti flok jieħu azzjoni. Issa qed ikollu jammetti saħansitra dak illi l-Oppożizzjoni u l-istampa serja f'Malta ilhom jgħidu 8 xhur issa ma' ħadd fid-dinja illi jista' jivverifika x'għamlu sħab Joseph Muscat. Biex kumpanija internazzjonali tiffirmalek audit illi jgħidlek illi mkien fid-dinja m'għandek l-ebda tip ta' kont miftuħ f'isem dik il-kumpanija, ikun problematiku. Ovvja din, u l-Prim Ministru gideb meta qal li se jagħmel xi audit. Sħab Joseph Muscat segretezza riedu u l-min jaħbi ma tistax tafdaħ wis anqas taħlef għalih. Għalhekk il-mistoqsija vera mhix jekk hawn xi ħadd fid-dinja jista' jaħlef għal sħab Joseph Muscat, imma għaliex Joseph Muscat ilu 8 xhur jipprova jgħattilhom. Ir-risposta hi ovvja daqskemm huma ovvji l-fatti. Kieku Joseph Muscat ma kienx kompliċi magħhom, kieku keċċihom wara 5 minuti. Raġunata u loġika. Qed jgħattilhom anke bil-gideb għax Joseph Muscat hu kompliċi magħhom.